Is-sidin tal-katina tar-ristorant McDonald's f'Malta irtiraw l-applikazzjoni biex jibnu stabbiliment f'art miftuħa bi ftit bini barra miż-żona tal-iżvilupp fi triq il-Lejber f'Ħażabbar. Il-Kunsill Lokali ta' Ħażabbar kien minn ta' quddiem biex oppona dan il-proġett li ma' pożizzjoni waslet għal vot unanimu kontra din il-proposta li kienet ser twassal għal inkonvenjent kbir kemm għar-residenti kif ukoll għall-lokalità infisha. Min barra l-vot unanimu, il-Kunsill oġġezzjona mal-awtorità tal-ippjanar minħabba l-impatt qawwi li kien se iħalli dan l-iżvilupp kemm fuq il-lokalità kif ukoll fuq ir-residenti li jgħixu f'dawk l-inħawi. One News tkellem mas-Sindku Mark Vella Bonnici fejn spjega kif il-Kunsill ta' Ħażabbar ġab l-ewwel l-interess taż-Żabbarin fejn saħansitra saru konsultazzjonijiet mar-residenti kif ukoll ġie nnotat l-effett ambjentali li kien ser ikollu dan il-proġett. Nilqgħu dal-aħbar bħala xi ħaġa pożittiva. Aħna bħala Kunsill Lokali tajjeb illi ngħidu li aħna mhux sempliċement ħriġna noġġezzjonaw l-żvilupp ġewwa Ħażabbar biex sempliċement inkunu oġġezzjonajna, però ħarisna verament il-proġett x'effett ħajkollu fil-lokalità ta' Ħażabbar. Għamilna l-proposti tagħna ta' kif jista' jinbidel il-proġett biex isir l-iżvilupp u jgawdi minnu iż-Żabbarin. Is-Sur Vella Bonnici semma kif il-Kunsill għamel studju dwar l-immaniġġjar ta' traffiku fi triq il-Lejber fejn oriġinarjament kien ser isir il-proġett. Minn dan l-istudju irriżulta li triq ma kienit ser tiflaħ għall-influss żejjed ta' karozzi. Barra minn hekk, dan il-proġett kien ser joħloq problema ta' parkeġġ. Apparti l-influss ta' traffiku u l-parkeġġ, il-proġett minnu nnifsu kien ħajjiġġenera wkoll ammont kbir ta' skart li kien ser iħalli impatt fuq ħajjet ir-residenti Żabbarin.